Wara li s-sibt li għadda l-ewwel darba isem Robert Abela spiċċa marbut mal-iskandlu tal-Bank Pilatus, il-Prim Ministru qed jibqa' fommu siket. Għalkemm Manet News ikkonferma li l-familja ta' Antonella Gawci kienet klijenta tiegħu. Fil-ktieb il-ġdid Robert Aquilina indika li l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg ħarġet on għal Antonella Gawci illi kellha kariga għolja fil-Bank Pilatus u dan minħabba l-fatt li l-familja ta' Gawci għandha dawn ir-rabtiet mal-Prim Ministru. Fil-fatt meta dan l-istazzjon staqsa li Robert Abela dwar il-fatti ġodda li ħarġu, il-Prim Ministru konfermalna li huwa tassew kien avukat tal-familja Gawci u prova jimplika li din kienet xi ħaġa magħrufa meta dan mhux il-każ. Diġà kienet pubblika li l-familja ta' Antonella Gawci kont l-avukat tagħhom. Antonella Gawci kienet risk manager tal-Bank Pilatus u kienet il-mara li nqabdet ma' Lisa Dir fil-famuż filmat tal-2017 meta huma deru jaħarbu mill-Bank Pilatus fis-satra tal-lejl. Dak iż-żmien il-bank kien qed jaffaċċja akkużi serji ta' ħasil ta' flus u l-uniku uffiċjali tresqet il-qorti sa issa hija Claudine Sandfournier. Fil-kitba tiegħu in-nottar Aquilina jgħid li kemm Missier Antonella Gawci u kemm huwa kienu klijenti u canvassers ta' Robert Abela. Bl-awtur jindika li dan possibilment kien fattur li wassal lill-Avukat Ġenerali toħroġ ordni imsejħa nolle prosekwi sabiex il-pulizija ma jmexxux bl-akkużi kontrija brabta mal-iskandlu tal-Bank Pilatus. Diġà minna stqarrija m'għandi xejn xi nżid magħha. Il-dak li għadna fl-istqarrija nikkonfermah fl-intir tiegħu. Ġifieri ħatamel libell ġifieri mhux vera. Grazzi. Intant fost il-membri tal-Gabinett skita assolut dwar dawn il-fatti li jippuntaw direttament lejn Robert Abela, bl-unika wieħed li jikkummenta kien il-Ministru tal-Finanzi. Il-Prim Ministru Robert Abela għadu ma ċaħax l-allegazzjonijiet li saru fil-ktieb il-ġdid Pilatus. Inti kif twieġeb bħala deputat Prim Ministru? Fuq il-pubblikazzjoni li kien hemm m'għandix kummenti x'nagħmel ħlief l-awtoritajiet. Kulħadd għandu rwol tiegħu biex jagħmel xogħlu. Ministru, kummenti dwar l-aħħar rivelazzjoni ta' Pilatus Bank. X'inhu l-kummenti tiegħek dwar l-aħħar rivelazzjonijiet dwar Pilatus Bank? Dwar l-aħħar żviluppi rigward Pilatus Bank, għandek xi kummenti? Le. Il-ktieb ġdid dwar l-iskandlu Pilatus jimplika wkoll cover-up l-involviment tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Xi ħaġa li għadha s'issa mhux miċħuda la mill-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg u lanqas mill-Kummissarju Angelo Gaffa.